Għalkemm qed tkompli tiżdied il-pressjoni wara d-deċiżjoni li fl-Għadira issir single lane skont il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Ivan Falzon, is-sitwazzjoni mhix waħda inkwetanti hekk kif skontu it-traffiku se jkun biss il-ħadd wara nofsinhar. Il-proġett ħajkun two lane u parti minna one lane f'parti żgħira fejn l-iktar li kien hemm restrizzjonijiet ta' żvilupp. Iva ikonna rapporti imma naħsbu li dawk se jiġu mandizzati għal ħinijiet partikolari normalment il-ħadd wara nofsinhar. Fost il-ġimgħa ma tantx ikollna problemi partikolari. Fl-aħħar ġimgħat kienu bosta dawk li wrew it-tħassib tagħhom għad-deċiżjoni li ttieħdet biex it-triq li tagħti miċ-ċirka wal Mellieħa parti minnha issir one lane. Deċiżjoni qed tikkawża ammont kbir ta' traffiku l-aktar fit tmiem il-ġimgħa meta l-Maltin u l-Awċin ikun qed jaqsmu bejn iż-żewġ gżejjer. Dan minħabba l-fatt li devjazzjonijiet temporani diġà qalbu it-traffiku fuq karreġġjata waħda. Il-proġett ta' triq tal-Għadira ġibet leh kritika enormi mill-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu f'Għawdex illi qalt li ma tistax tifhem għaliex l-unika karreġġjata li taqqat lil Għawdex ma' nofsinhar ta' Malta se jkollha biss karreġġjata waħda. L-Assoċjazzjoni appellat lill awtoritajiet involuti biex jikkunsidraw l-impatt tat-traffiku li se tikkawża din it-triq b'karreġġjata waħda, iżda l-Gvern qed iżomm mal-pjan oriġinali tiegħu. Intant dwar il-proġett ta' Ħall-Kirkop Ivan Falzon iġġustifika l-fatt li kien hemm dewmien ta' madwar 15-il ġurnata biex tlesta x-xogħol, hekk kif inizjalment dan il-proġett kellu jitlesta sal-aħħar ta' April. Proġett li fi kliem il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta ħoloq inkonvenient lil kull min juża dawn l-akwati. Kien hemm affarijiet li huma normali meta jkollok daqsxejn xita, jkollok daqsxejn problemi, imma kien hemm ukoll xogħlijiet addizzjonali li bħala Infrastructure Malta żiedet mal-proġett biex jikkumplementaw. Il-proġett tal-Luqa Junction li s'issa tlesta 70% minnu qed ikun imwiegħed li jitlesta sal-aħħar ta' Ġunju, hekk kif sal-aħħar ta' Mejju mistennija tinfetaħ triq il-Kunsill tal-Ewropa, fejn imbagħad f'Ġunju se jinfetħu rotot oħra li jmorru lejn Ħall-Qormi u dawk min-naħa ta' triq il-Kunsill tal-Ewropa.